Għanna maħna l-professur Adrian Grima, professur tal-letteratura Maltija, li ħajaqsam maħna xi għajnuniet ta' kif nistgħu ntejbu l-kitba tal-lirika. L-ewwel nett, grazzi Adrian tal-għajdi l-istadina tagħna u għandek xi għajnuniet għalina ta' kif nistgħu ntejbu l-kitba. Grazzi ħafna lilek Ingrid, irrid ngħid li jiena speċi l-qasam tiegħi huwa l-qasam tal-letteratura għandi interess kbir fil-poeżija, għamilt xi żmien nikteb ftit kanzunetti għall-Għanja tal-Poplu, però dan żmien twil ilu allura l-għajnuniet li nista' nipproponi jiena ġejjin biex ngħidlek minn xi ħadd li l-qasam tiegħu huwa primarjament il-qasam tal-poeżija u tal-letteratura b'mod ġenerali. Tajjeb, però issa la nafu li inti kont ktibt fil-festival, aħna ħanfittxuha mill-kanzunetti tiegħek. Sopa ħjar meċċej. Dawn huma ftit riflessjonijiet li xtaqt nagħmel fuq il-kanzunetta. U bad dan il-vers li qed nużaħ bħala titlu mhux vers tiegħi, imma iktar tard jidher is-sinifikat tiegħu, is-sens tiegħu għaliex għażilt lilu. Naħseb li l-kanzunetta Maltija għandha bżonn tisperimenta ferm iżjed. Għaliex fl-isperimentazzjoni hemm dejjem il-ħolqien tal-ġdid. Għandna bżonn noħolqu spazju bejnietna. Għandna nagħtu lilna nfusna dan biex ngħidlek dan il-kapriċċ illi nisperimentaw bil-kanzunetta. U nisperimentaw bil-kanzunetta, naturalment jien ħan nitkellem mill-lat tal-lirika li hija parti mill-kanzunetta naturalment imi hija wkoll parti importanti. Nesperimentaw bil-lirika fis-sens li nesperimentaw bil-kliem fl-aħħar mill-aħħar għax il-kanzunetta hija magħmula mill-kliem. Il-kliem iħollu jorbot tista' tinstema ovvja. Imma fil-fatt mhijiex għaliex il-kanzunetta f'na drabi tirnexxi minħabba r-relazzjonijiet strambi mhux tas-soltu interessanti, straordinarji, imprevedibbli li aħna noħolqu bejn il-kliem illi inqiegħdu ħdej xulxin. Tista' taqbad frażi u li aħna nużaw għall-ħin kollu jien naf tobżok fis-sema u jiġu f'wiċċek. U dik tinstema' frażi illi n-nies jafuha, jifhmuha, jifhmu l-konnotazzjonijiet tagħha. Fil-moment li jitti taqbad żewġ kelmiet minna u taqlibhom jew tqiegħdhom f'relazzjoni pereżempju ma' proverbju ieħor jew ma' idjoma oħra tagħna popolari tagħna, toħloq xi ħaġa kompletament ġdida u naħseb jiena kompletament interessanti. U allura importanti ħafna fil-kwistjoni tal-kliem illi min jiktab il-kanzunetta bil-Malti jkollu ħakma tajba ħafna tal-Malti. U ħakma tajba ħafna naħseb jiena tal-Malti letterarju u speċjalment tal-Malti tal-poeżija. Għaliex il-poeżija għandha r-ritmi tagħha, għandha l-intensità tagħha, għandha Oliver Frigiri għal affiru kien ħob jgħid ir-rassa tagħha li tross il-kliem flimkien jisu għandek mortal speċi u f'dik ir-rassa fiċ-ċokon ta' dik ir-rassa toħloq ħafna iżjed effett speċi għandek rassa illi tħalli effett ferm ikbar biex ngħidu hekk. Ma tgħid li wieħed ikollu ħakma tajba tal-poeżija bil-Malti. Tri dan billi wieħed jaqra ħafna poeżiji billi wieħed jagħmel xi analiżi tagħhom da kif jista' wieħed itejjeb għaliex aħna rridu tejbu. Eżatt, il-kitba fl-aħħar. Jiena naħseb li primarjament irridu naqraw ħafna poeżija. U jiena qed nifhem illi min irid jikteb kanzunetta jisma' ħafna kanzunetti wkoll naturalment u ħafna kanzunetti anki ta' stili li mhumiex l-istili normalment dik il-persuna tisma' proprju biex tkun tista' tesperimenta soluzzjonijiet ġodda, briċetti ta' kliem jew ta' kanzunetti ġodda. Imma mhux kanzunetti bil-Malti biss ukoll mhux hekk. Ċertament mhux kanzunetti bil-Malti biss. Anzi iktar ma toħroġ il barra minn dak l-ispazju li inti tħossok tant komdu jew komda fih, iktar hemm ċans illi tagħti biex ngħidlek
ħajja ġdida jew nifs ġdid lill-kitba tiegħek. U f'dan is-sens naħseb il-poeżija għandha funzjoni kruċjali. Għaliex il-poeżija hija l-aqwa użu tal-kliem fil-qosor biex ngħidlek. Inti 50 strofi, 50 versi trid tqanqal l-emozzjonijiet, trid tqanqal l-ixbijat, trid tqanqal il-memorji, trid tqanqal l-assoċjazzjonijiet u trid tqanqal lil-min qed jisimgħek biex jipparteċipa miegħek u bil-mod uniku tiegħu f'dak li qed tgħid inti. Allura inti qed tisma' kanzunetta ta' mħabba li għandha l-istorja partikolari tagħha, imma awtomatikament taħseb fl-esperjenzi tiegħek tal-imħabba. Allora iktar ma dik il-poeżija jew dik il-kanzunetta tqanqal fik din ir-reazzjoni kreattiva u personali iktar ternexxi naħseb jiena. U biex tqanqlek trid inti li qed tikteb il-kanzunetta trid tuża il-kliem b'mod kemm jista' jkun effettiv. U allura, kif kont qed ngħidu, Ingrid, taqra il-poeżiji kollha illi jiġu f'idejk. Bil-Malti, bl-Ingliż, bit-Taljan, bil-Franċiż, bl-Arbi, b'kull lingwa li inti tħobb jew tħossok komdu jew komda taqra biha. Imma naħseb jien mhux biżejjed li naqraw, ġifieri li naqraw importanti ħafna. Imma la darba aħna rridu nsiru wkoll kreaturi tal-poeżiji, kreaturi tal-kanzunetti, allora rridu nosservaw ftit qed jiġri. Rridu nosservaw ftit dawk il-poeżiji li qed naqraw. Per eżempju ngħidu isma, jien qed naqra l-poeżiji ta' Ashok Vajpayee li huwa poeta importanti Indjan, u mhux biss qed nieħu gost jikteb dwar ir-relazzjoni tiegħu ma' ibnu, imma wara li nirrealizza kemm oġbitni dil-poeżija, mmur lura u ngħid imma dil-poeżija għaliex irnexxi tant miegħi, għaliex ħakmitni tant. U biex jien ukoll inkun kapaċi nikkrea poeżiji bħal daw, nipprova nosserva ftit qed jagħmel x'tip ta' metafori qed juża kif qed iqassam il-versi tiegħu, kif qed jintroduċini għal din ir-relazzjoni, kif qed jirreferi għal ibnu, kif qed jirreferi għalih innifsu, kif x'tip ta' ton qed juża, ton drammatiku, ton umoristiku, ton leġġer, ton serju, ton ta' kmant, u nistgħu nibqgħu sejjer. Daw kollha huma għażliet illi jaffettwaw profondament il-kanzunetta li qed niktbu. L-istorja li rridu nirrakkontaw jew il-moment li rridu nirrakkontaw. Naħseb illi bil-poeżija nistgħu niżviluppaw il-kanzunetta Maltija f'direzzjonijiet ġodda jew niżviluppaw dawk id-direzzjonijiet li diġà esplorajna biex tajtek imma b'modi ġodda ħanajdu hekk. Ħansaqsik mistoqsija Adrian, ma rridx niżvijak milli qed tgħid. U ma nafx jekk tista' tweġibha fil-ftit ħin ukoll. Jiġifieri lirika hija poeżija? Ara jien għalija lirika hija essenzjalment fil-qofol tagħha poeżija. Jiġifieri dik il-konċentrazzjoni ta' kliem, ta' ritmi, ta' ton, ta' xbijat, ta' emozzjonijiet, ta' nofs kliem, ta' ironija per eżempju, dil konċentrazzjoni ta' tekniki tistema' issa xi ħaġa xjentifika. Imma fil-verità hekki, ġifieri inti jekk trid toħloq poeżija, jekk trid toħloq kanzunetta, trid tkun kważi oġġettiv u tgħid isma'. Imma jiena din l-istorja ta' mħabba. Kif nista' nirrakkonta b'mod illi il-miljon kanzunetta illi nkitbu qabli dwar il-imħabba ma jirrakkonta wix dak il-mod speċi. Ġifieri, ovvjament aħna m'aħniex ħanoħolqu kollox mill-ġdid, imma rridu kontinwament inħarsu lejn il-kanzunetta bħala poeżija. Anki fis-sens illi din hija sfida illi inti tikteb biex tgħidlek tibni fuq dawk l-esperjenzi tal-poeżiji tal-kanzunetti illi ġew qablek
imma tibni fuqhom biex toħloq il-ġdid. Palma aħna naqbdu fil-poezija, naqbdu l-espressjonijiet komuni tagħna l-Maltin u nikkrew bihom affarijiet ġodda billi nilagħbu bihom. Anki r-repetizzjoni, per eżempju, fil-poezija tintuża ħafna r-repetizzjoni, fil-kanzunetta tintuża ħafna, issem r-repetizzjoni li ma tirnexxix, għax bażikament tgħid l-istess ħaġa iktar minn darba. U hemm repetizzjoni li kull darba li tintuża toħloq sensazzjonijiet ġodda, tifsirijiet ġodda, implikazzjonijiet ġodda, emozzjonijiet ġodda. Għal dak il-diskors famuż ta' Mark Antony fil-dram ta' Shakespeare Julius Caesar, l-ewwel jgħid illi il-bniedem li qed jitkellem fuq Brutus huwa an honorable man. Imma mbagħad jgħid it-tieni darba, jgħid it-tielet darba, jgħid il-ħames darba, jgħid l-għaxar darba u tinduna illi dik it-tifsira li bniet bħala sinjal ta' rispett il-kelma honorable man tispiċċa. Ar ironika u mbagħad sarkastika qed jattakka biha inti minn għalik bniedem onorabbli speċi li għandna inqimuk imma aħna qed nindunaw illi inti tradejtna u tradejt lil ħabib il-kbir tiegħek. Il-punt tiegħi huwa li bħalma fil-poeżija t-teknika tar-repetizzjoni tista' toffri anke ħsibijiet ġodda kull darba li tintuża, ekku wkoll fil-kanzunetta. U allura jrid ikollna id-disċiplina tal-poeżija naħseb jien Ingrid, ir-reqqa tal-poeżija. Kemm niċċaraw forsi dak li jkun ma jkunx qashek mitla ta' x'inhi differenza bejn poeżija u taqbila, aħna mhux qed nirreferu għal taqbila, ma qed nitkellmu fuq poeżija u hekk mhux fuq neċessarjament taqbila fejn għandek kollox qiegħed jirrima, qed nitkellmu fuq sens ta' poeżija. Eżatt, jiġifieri ta' kuke li ngħid ovvjament din kitbu patafjun kotba fuqha din il-kwistjoni, imma kuke li ngħid li poeżija jiena li hija poeżija hija il-kitba normalment fil-qosor mhux dejjem, ma normalment fil-qosor ta' kliem illi għandu relazzjonijiet mhux tas-soltu fiħdanu. Għandek kelmiet li tinħoloq relazzjoni speċjali bejnietom u dawn il-relazzjonijiet ġodda, dawn il-kelmiet jaħbtu flimkien u jikkreaw emozzjonijiet, tifsiriet, sensazzjonijiet. Nindunaw aħna, nindunaw meta nisimgħu il-lingwa użata b'mod mhux tas-soltu, t-emozzjonana u l-poeżija tibni fuq. Kemm fuq daw ir-relazzjonijiet bejn il-kelmiet, imma anki fuq ħsejjes importanti immens fil-poeżija, u naturalment huma importanti immens fil-lirika. Sa l-lirika ma tinkitibx biex tinqara primarjament, tinkiteb biex titkanta, ġifieri għandha din ir-relazzjoni mal-mut profonda, essenzjali mal-mużika, imma jien naħseb li biex ikollok żwieġ tajjeb, li tkollok żewġ persuni li huma tajbin ukoll, li jridu dan iż-żwieġ u li huma li jfilħu għal dan iż-żwieġ, speċi u li jfilħu għal xulxin, ma jistax ikollok kanzunetta b'mużika tajba u mbagħad kliem li jkun mimli frażijiet tas-soltu. Ekku, u biex tinstema kanzunetta vera tajba rid ikollok it-tielet. Persuna u koll, tkollok il-kantant jew il-kantanta li tkun kapaċi mbagħad taqlaħħa wkoll. Naturalment, speċi l-istess jien m'iniex bniem tal-kanzunetta jew tal-mużika, ma jien qis l-interpretazzjoni mbagħad bħala parti mill-mużika, jiena li hija dik mużika oħra speċi, anki l-poeżija hija mużika naturalment, imma mużika magħmula mill-kliem m'aniex ngħidu. Allura kif jidher ċar speċi minn l-insistenza tiegħi fuq il-kliem, fuq il-kelma għalija l-lirika trid tafas fuq il-kliem u mhux fuq it-tema. Ġifieri it-tema ma tagħmilx kanzunetta, il-kliem, ir-relazzjonijiet speċjali li aħna noħolqu bejn il-kliem
dawk joħolqu poeżija u dawk joħolqu kanzunetta fil-fema tiegħi. Allora, meta aħna nħarsu lejn ċe ċaħat jiġi għajd jisma ktib li kanzunetta, jekk jien ngħidlu speċi ma fux ix-trida, jgħidli ktib li kanzunetta jiena fuq l-ambjent. Jekk jiena qed ngħid, isma' jien irid nikteb kanzunetta fuq l-ambjent, l-isfida mhix li nikteb fuq l-ambjent, l-isfida hija kif se nikteb fuq l-ambjent, ġifieri xi kliem ħanuża. Kif se nittratta suġġett li ma ton se nuża, ħanuża ton tal-bravu li ħajet li l-kulħadd kif għandu jkun l-ambjent Malti, pereżempju, jew ħan irrakkonta l-istorja mill-perspettiva ma nafx ta' għasfur jew ta' għasfura. Dawn huma l-għażliet importanti, il-kif, mhux is-suġġett imma kif titratta suġġett. Eżatt, u ħadħalli forsi spazju għas-semmi biex ikun jista' jinterpreta b'mod ieħor ukoll jew ħad tkun ngħidu aħna in your face dejn l-affarijiet ċarru tont. Ġifieri hemm diversi modi wkoll. Jien naħseb din importanti li dal-punt li qed issemmi Ingrid huwa importanti ħafna. Jien naħseb li fil-poeżija m'hemmx post għall-pritki u m'hemmx post għall-ispjegazzjonijiet u m'hemmx post għall-argumenti, ċe li jiena noqgħod nispjega xi ħaġa jew nibni argument, jiena naħseb il-kanzunetta hija tiftixa kontinwa. U naħseb li man ħadd għandu l-verità. Ħadd għandu l-verità fuq l-imħabba jew fuq l-ambjent jew fuq relazzjoni bil-bniedem u l-ambjent. Mhux qed ngħid li ma jkollokx pożizzjoni ta'. Imma naħseb it-ton ta' xi ħadd li qisu jaf kollox mhuwiex it-ton tal-poeżija u wis inqas fil-fema tiegħi it-ton tal-kanzunetta. Naħseb illi dan huwa proċess ta' kreazzjoni, proċess illi fih inti tibża mill-kelma li qed tuża. Tibża li m'intix tuża l-aħjar kelma, tibża li m'intix qed tuża l-aħjar ton, tibża li m'intix qed qiegħed il-kliem bl-iktar mod effettiv flimkien. L-użu straordinarju tal-kliem allura biex inħolqu ħsejjes sensazzjonijiet, assoċjazzjonijiet, emozzjonijiet u nistgħu nsemmu effetti oħrajn naħseb jiena. Allura ħansaqsik ħaġa, bejn li kanzunetta forsi dak li jkun juża kliem li jkun jinftiehem mill-ewwel versus dak li jkun li juża metafora, hemm mod li hemm waħda li aħjar mill-oħra jew it-tnejn li huma għandhom il-post tagħhom. Le, jien ma naħsibx li fil-poeżija, ħankun sinċerġi, ma naħsibx li fil-poeżija hemm post u fil-kanzunetta hemm post għal stqarrijiet sempliċi u ovvji. Jiġifieri jiena jekk irrid nisma' fuq jekk irrid nitgħallem fuq l-ambjent, ma mhux nisma' kanzunetta, jekk irrid nitgħallem primarjament insomma, jekk irrid nitgħallem fuq l-ambjent, naqbad ktieb jew naqbad dokumentarju u naqra u nisma u nitgħallem. Jekk irrid nitgħallem fuq l-imħabba, ġifieri so forsi l-imħabba ftit kwisti, jekk irrid nitgħallem dwar id-dinamika tal-imħabba, l-psikoloġija tal-imħabba, naqra jew nisma jew nitgħallem f'postijiet oħrajn, mhux fil-poeżija naħseb jiena. Jien naħseb il-poeżija tagħtik esperjenza tal-ambjent, tagħtik esperjenza tal-imħabba u l-esperjenza hija dejjem personali, hija dejjem suġġettiva ħafna. Jiena nista' nisma' kanzunetta li temmozzjonani ħafna anke jekk ma naqbilx għal kollox mal-mod kif qed tippreżenta l-affarijiet, imma anke jekk ma naqbilx ma' dik is-suġġettività, ma' dik l-opinjoni, ma' dik il-fema, ma' dik l-emozzjoni. L-eżempju li dejjem jiġi f'moħħi, Dun Karm għandu di poeżija straordinarja, kitiba f'snin tletin, jisima li l-Malta tal-lum u ta' għada hija attakk rari, imma veru emozjonanti, kontra Malta, għax qed jara l-Malta titlef il-valuri tagħha, qed jara n-nisa speċi jitilfu il-rażan tagħhom speċi u l-imġie barżina tagħhom. Eċċetera, eċċetera. Jien ma naqbel xejn mal-viżjoni konservattiva ta' din il-poeżija, imma l-poeżija sabiħa wisq. Il-kliem jużaħ b'mod sabiħ wisq. Tista' tifred daqshekk il-kliem speċi minn dak li qed jintqal, minn dak li qed jgħid il-kliem? Naħseb li tista' iva, naħseb li tista' tgħid isma'
kemm toġobni dil-poeżija, kemm toġobni dil-kanzunetta anke jekk ma naqbilx għal kollox ma dak li qed jingħad. Għaliex kanzunetta u poeżija mhumiex trattat filosofiku jew pożizzjoni politika fuq xi ħaġa, ma hija naħseb jiena fl-aħħar mill-aħħar esperjenza artistika, estetika. Naħseb jiena fl-aħħar mill-aħħar.